Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 17 ta' Settembru nilqakom għal quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Roberto Bellarmino, Isqof u Duttur tal-Knisja. Fl-Evanġelju tal-lum niltaqgħu ma' grupp nisa li kienu jaqdu lil Ġesu l-12. Lil dawn in-nisa Ġesu kien għamel magħhom xi ħaġa li baqgħu grati lejh. Kemmu sabiħ li taqdi lil-mulej u li nibqgħu fidili lejh, bħalma kienu dawn in-nisa li baqgħu ma' Ġesu sal-aħħar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Roberto Bellarmino, Isqof u Duttur tal-Knisja. San Roberto Bellarmino twieled fl-1542 f'Montepulciano, l-Italja, mbagħad daħal mas-Soċjetà ta' Ġesu mal-Ġeżwiti, ġurnat saċerdot u kien għallim fil-kulleġġ Ruman iktar tard. Bat il-Papa ħattru kardinal u arċisqof ta' Kapwa. Baqa' magħruf għall-erf tiegħu, għat-tagħlim tiegħu, tantu hekk li meta ġie kanonizzat mill-Papa Piju 11 ftit wara għamlu wkoll Duttur tal-Knisja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajt erf u qawwa li ma bħalhom mill-Isqof San Roberto Bellarmino biex jiddefendi bħila kbira l-fidi tal-Knisja tiegħek. Bit-talb tiegħu għamel li l-poplu tiegħek joħoss din il-fidi u jżomma dejjem sħiħa. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lil Timotju. Aziz, dan għallem u issi. Min jgħallem ħaġa oħra, min ma joqgħodx għal kliem u tieq ta' Sidna Ġesu Kristu u għat-tagħlim skont it-tieba, dan ikun superf u ma jkun jaf xejn, marid bil-marda tat-tilwim u kliem li ma jġibx ħlifejra u ġlied, tkasbir u suspetti ħżiena u tilwim bejn nies ta' moħħhom maqlub u nieqsa mill-verità u minn għalihom it-tieba qiegħda għal qlieħ il-flus. It-tieba fiha qlieħ kbir tas-sew għal min hu kuntent b'dak li għandu. Għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna. Sakemm għandna x'niklu u x'nilbsu, dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistanu jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens u ta' ħsara li jitfgħu l-bnedmin fil-qerda u t-telfien. Għax ir-reba għall-flus il-għerq ta' kull ħażen. Kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niked kbir. Imma int, bniedem ta' Alla, aħrab dan kollu. Fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tiba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa.
Tqabad it-taqbida it-tajba tal-fidi. Qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajl lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Għax għandi nibża min jimħżiena meta jdura lija il-ħażen ta' dawk li jonżbuni, fġidhom it-tama tagħhom jiftaħru bil-kotra tal-għana tagħhom. Flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu jew jagħti lill-Alla il-prezz tal-fidwa tiegħu. Għoli wisq il-prezz ta' ħajtu qatt ma jkun biżżejjed biex wieħed jgħix għal dejjem u ma jara qatt il-qabar. Flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Tibżax meta xi ħadd jistana jew joktor il-ġieħ ta' daru, għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh. Flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Imqar jef ħajtu jħoss ruħu ħieni u jgħid li faħruh għax jgħaddija tajjeb, imur ukoll mal-ġemgħa ta' missirjietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl. Flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qatt idur li bliet urħula jippritka u jxanda l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla. Kellu miegħu 12 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżienhom il-mart. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minnha kienu ħarġu 7 xjaten, Ġwanna, Martħuża, prokuratur ta' Erodi, Sużanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. San Luqa jurina lil Ġesu idur fl-bliet urħula jippritka u jxanda l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla. Mill-bidu tal-missjoni tiegħu Ġesu kien ċar illi hu ma ġiex għal poplu wieħed jew għal lokalità waħda, imma biex l-Evanġelju jiġteret ma' popli differenti. U għalhekk kien idur li bliet urħula. U hawnhekk il-Ġesu ma narawx waħdu, imma narawh flimkien ma' 12 u xi nisa li jsemmihom hawnhekk San Luqa u nies oħra illi kienu miegħu. Ġesu għamel din l-għażla illi ma jkunx waħdu imma li jkollu dan il-grupp ta' nies miegħu. U għalhekk dawn in-nies differenti li kienu jakkumpanjawh fil-missjoni tiegħu. X'naraw f'dan il-grupp? U grupp ikkolorit. Anki jekk tieħu 12 waħedhom, diġà tipi differenti, karattri differenti. Mbagħad meta żdiedu wkoll nies oħra bħal dawn in-nisa illi kienu ibbenefikaw mill-Ministeru ta' Ġesu deċidew li jimxu wkoll miegħu. Għandna grupp imħallat. Ġesu m'għamilx l-għażla li jagħżel xi tip ta' nies minn stat soċjali partikolari.
jew xi nies imleħqin, ma' nies ta' ħajja ordinarja flimkien biex mill-bidu juri b'mod ċar illi hu ġie għal kulħadd. U l-istess nies li jakkumpanjawh kienu nies ġejjin mill-oqsma differenti tal-ħajja ordinarja. X'naraw ukoll f'dan il-grupp jolqotna hawnhekk il-preżenza ta' dawn in-nisa li San Luqa jsemmi 3 minnhom hawnhekk, Marija ta' Magdala, Ġwanna u Sużanna, u jgħid kien hemm oħrajn, illi kienu jaqdu anke lill-komunità minn ġidhom, eżatt kontra dak li smajna fl-ewwel qari fejn jgħid li rreba l-flus il-għerq ta' kull ħażen, dawn kienu ġenerużi. Il-komunità dejjem hekk imbniet bil-ġenerożità tal-poplu. U dawn in-nisa kienu jakkumpanjaw il-Ġesu. Kienet ħaġa mhux daqshekk komuni hemmhekk. Niftakru fl-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 4, meta Ġesu kien qed jitkellem mal-mara Samaritana u ġew id-dixxipli u l-Evanġelista jgħid staġbu jarawh jitkellem ma' mara. Wow! Kienu qed jikkumpanjawh fil-missjoni tiegħu. Ġesu rid juri li għalih il-persuna, kull persuna għandha d-dinjità tagħha. Il għaliex meta Alla ħalaq il-bniedem kif naraw fil-Ġenesi ħalqu raġel u mara. U għalhekk m'hemm ħadd li huwa ta' xi grad inqas, kulħadd għandu din id-dinjità u Ġesu irid juri li hekk għandha tkun il-komunità li hija l-Knisja. Din il-kelma tallimna ħafna għal ħajja tagħna. Turina kif aħna fil-Knisja għandna nagħtu s-sem tagħna l-koll il għaliex il-koll kull wieħed u waħda minnha msejħin biex nissieħbu ma' Ġesu u inħalluh imexxina hu. U din hija importanti li aħna narfu li naċċettaw li xulxin bil-karatteristiċi differenti tagħna, tipi differenti, karattri differenti, aħna l-koll niffurmaw il-Knisja. Jekk tiġini t-tentazzjoni jiena li nagħmel l-affarijiet waħdi, niftakar li Ġesu ħares lejh hawnhekk li għażel dawn in-nies biex jakkumpanjawh. Jekk ikolli t-tentazzjoni illi nażel madwari nies ta' ċertu stat soċjali jew irrid lilhom biss, niftakar Ġesu hawnhekk li għażel nies ta' ħajja ordinarja li jkunu miegħu. Jekk tiġini tentazzjoni li ma rispettax in-nisa fil-ħajja ta' ħidma, ħajja u ħidma tal-Knisja, niftakar f'Ġesu hawnhekk li dejjem wera dan ir-rispett sħiħ. U din hija ħaġa importanti jekk tiġini tentazzjoni li naħseb li l-Knisja hija ffurmata minn nies perfetti, niftakar li sa mill-bidu hekk kienet u hekk tibqa' qatt mi Knisja tal-perfetti. Imma Knisja tal-midinbin, aħna l-koll midinbin li narfu lill-Alla li jisalvana, li hu jġeddidna u joħroġna mill-ħażen tagħna. U għalhekk aħna salvati minnu. Nitolbu lill-Alla, ispirati minn din il-kelma tiegħu illum, li aħna narfu naċċettaw il-xulxin, nikkollaboraw ma' xulxin, karatteri differenti li għandna fih dan il-Knisja, imma wkoll fuq kollox li nkunu kollaboraturi ta' Ġesu, tal-mulej Ġesu, il għaliex din il-ħidma ta' xandir tal-Evanġelju hija ħidma tiegħu, trid tibqa' tiegħu biex permezz ta' din il-ħidma tasal is-saltma ta' Alla. Ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Ġesu, il-mulej,
konvinti mill-imħabba sħiħa tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Roberto Bellarmino niftakru fit-teoloġi u niftakru wkoll f'dawk kollha li jaħdmu għall-evanġelizzazzjoni. Tolbuk mulej biex ikollhom dan l-ispirtu li kellu San Roberto fil-qadi ta' dan il-ministeru hekk importanti fil-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u niftakru speċjalment f'dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna jkollna dejjem l-ispirtu ta' Ġesu li naqdu bil-qalb lil kulħadd, li nikkolaboraw flimkien ukoll bħala il-Knisja tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqahom fih danek tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li waqt li konna fidejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek l-Ispirtu Santu jimlina bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal San Roberto Bellarmino fil-ħidma tiegħu għat-tixrid tal-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Roberto Bellarmino int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-sewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-sewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-sewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kullu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek b'nam ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Roberto Bellarmino l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarris lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, issa li qawwejtna mulej bl-ikel tas-sema, fiċċo kontana nitolbuk biex kif wissina San Roberto Bellarmino qatt ma nieqfu rrodulek ħajra d-doni li jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Nitolbu f'dan ir-rożarju biex kif għallimna Ġesu aħna nistmaw li xulxin naħdmu flimkien bħala Knisja waħda. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħajsna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiri saltnatek ikun li tritint kif fis-semej ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum ħafrinna t-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek.
Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mitbidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer weħ kolla u jinid-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mitbidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer weħ kolla u jinid-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek.
Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rebbieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina li daħanniex fi tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera rebbieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina li daħanniex fi tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek.
Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubitna ħarisna minnat tal-infern. U ġenera rebeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwel lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek il-kull li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Liżjed safja. Itlopa lina. Liżjed nadifa. Itlopa lina. Blateba. Itlopa lina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għaqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina.
Torri tal-Lavorju, Itlob għalina. Dar tad-Deb, Itlob għalina. Arka tar-Rabta l-ġdida, Itlob għalina. Bib tas-sema, Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. Saħħa tal-morda, Itlob għalina. Kien tal-Midinbin, Itlob għalina. Faraġ tal-migranti, Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina għaddisom malla, Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. għatilin għaddija tiegħek mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u arwus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Roberto Bellarmino, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirik Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirik l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum, infakkarkom li Caritas Malta qed tappella sabiex min jixtieq jista' jgħin lin-nies fl-Afganistan kif ukoll il dawk tal-Ħajiti li ntlaqtu minn terremot qawwi billi jagħti donazzjoni. Għal aktar dettalji tistgħu tidħlu fuq il-website ta' Caritas, caritasmalta.org jew iċempel fuq 21 19 90 00. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u tmiem il-ġimgħa tajjeb.